Minkejja li l-impjant tal-BWSC ċertifikat li għadda mir-reliability test u issa jinsab f'idejn il-korporazzjoni l-Enemalta, il-problemi l-ġodda fuq din il-power station għadhom jiżviluppaw kuljum. Il-magna diesel 5 qed titlef il-cooling water. Id-damp condenser li għadu ma nbidilx qed jillikja l-ilma baħar jikkontamina l-ilma tal-boilers. Anke partijiet tal-impjant tal-flue gas desulfurization ta' sikwit qed jieqfu jaħdmu minħabba problemi mekkaniċi u oħrajn ta' sad. Fossom hemm problemi fil-magni, hemm problema fil-sistema tat-tniġġis u tal-exhaust u hemm problemi wkoll li qed jeffettwa lit-turbina. L-steam turbine. Joe Mizzi żvela kif il-magna steam għadha wieqfa wara li żviluppat ħsara fil-main steam stop valve kważi ġimgħtejn ilu. FGD numru 2 jinsab wieqaf minħabba ħsarat fil-filter bags u sakemm jissewwa il-magni diesel numru 3 u 4 mhux se jitħadmu. Dan ifisser li tlieta mid-disa magni tal-power station il-ġdida jinsabu weqfin minħabba ħsarat. Dan għaġi ċertifikat li kollox sew u l-gvern aċċettah, però kif taf dawn l-aħħar ġimgħat il-gvern ma rrisponda l-ebda ma tal-ebda reazzjoni għal dak li għedna aħna li l-ħsarat tkunu persistenti. Issa reġgħu l-ħsarat illum kibru wasalna li mid-disa magni hemm tlieta minnhom wieqfin. Joe Mizzi qal li l-Enemalta ċċettat li tiċċertifika l-impjant tal-abatement malajr wisq mingħajr ebda ċertezza li l-impjant jista' jitħaddem mingħajr problemi tul medda ta' żmien. Temm jgħid li jistenna lill-Awditur Ġenerali joħroġ fil-beraħ is-sitwazzjoni tal-power station ta' Delimara.